Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. Bella Falzon Home. The Continental cars open week from June 21st till the 28th. Orienta. Waqt Knockabout Sicilia ħankomplu niċċelebraw l-atmosfera sajfija, ħankomplu nesploraw il-villaġġ tas-sajjieda Skoljitti, villaġġ ideali għal veleġġatura u għal dik il-vakanza sajfija. Apparti minn hekk ukoll ser insuq l-isfel fuq il-kosta nesplora aktar villaġġi żgħar fid-direzzjoni ta' Pozzallo, dan kollu biex nispirakom x'tistgħu tesploraw u tagħmlu dan is-sajf. Edizzjoni oħra ta' Knockabout Sicilia biex inkun ċert li nara l-isbaħ irkejjen ta' Skoljitti għal din il-mawra takkumpanjani għandi lil Phyllis Aquilina, Maltija li ilha tgħix hawnhekk kważi 25 sena. Però mhux biss, ħanaqsam magħkom ukoll postijiet ta' interess villaġġi żgħar oħra li hawn viċin ta' Skoljitti li ta' min tesploraw. Il-ġurnata tiegħi ma' Phyllis fi Skoljitti bdiet b'kolazzjon viċin il-baħar u Phyllis irrakkuntat li l-istorja tagħha fi Skoljitti. Issa kurzita personali, ilek tgħix hawnhekk 24 sena, x'ġalek tiġi tgħix hawn? L-amore. Insomma, issa hawnhekk wara 24 years għandi tifla wkoll, għandna tifla għandha 20 years u ngħix ħajja tranquilla għalfejn hawn ħafna serenità. Għaw kalma u kulħadd kalm u bil-fors ifimni għax l-ewwel net għaw beach li ma jispiċċa qatt. Tikol tajjeb għaw ħafna restaurants, l-arja nadifa ħafna. Jiena hekk ngħix, jiġifieri dan m'għandix xi ħajja komplikata, very simple life. La darba mlejna zaqna, jiena u Phyllis gawdejna passiġġa ta' ħelwa fil-port fejn stajna nammiraw is-sajjieda ta' Skoljitti. Eventwalment irkibna l-karozza u soqna ftit minuti biex wasalna Kamarina. Esplorajna l-mużew arkeoloġiku li nsibu ġewwa Kamarina fejn rajna fdalijiet storiċi u artifatti li għandhom mijiet ta' snin. F'dan il-mużew, fuq żewġ sulari, wieħed isib artifatti bħal relitti li jmorru lura s-6 seklu qabel Kristu. Hawnhekk, wieħed saħansitra jista' jammira oġġetti misjuba f'qiegħ il-baħar quddiem l-Akropoli tal-Belt Antika ta' Kamarina, bħal żewġ statwi tal-bronż li juru lil Harpokrates, l-alla tas-silenzju, u Afrodite, l-alla tal-imħabba. Il-villaġġ ta' Skoljitti joffrilek bajjiet mill-isbaħ, kosta twila ħafna b'ramel debi, ilma ċar daqs il-kristall ikħal mill-isbaħ. Dawn il-bajjiet joffru ħarba tranquilla perfetta għal dawk li jħobbu x-xemx, l-awm u l-isports tal-baħar. Il-viżitaturi jistgħu sempliċement jirrilassaw fix-xemx sħuna ta' Sqallija jew jesploraw bajjiet żgħar tal-blat u jgawdu veduti spettakolari ta' din il-kosta. Il-bajjiet prinċipali ta' Skoljitti huma Spjaġġa di Skoljitti u Spjaġġa di Palma di Montekjaro. It-tnejn li huma żewġ bajjiet mill-isbaħ magħrufin għas-sbuħija naturali u għall-kumditajiet tagħhom. Kemm jekk qiegħed fit-tex rilassament jew inkella avventura viċin il-baħar, Skoljitti ser joffrilek opportunità li tikkrea memorji li teqpa' tgħożhom. U għax Skoljitti villaġġ tas-sajjieda,
la darba bdiet gorżaq bil-ġuħ ma kienx diffiċli biex insib fejn iekol spagettata tajba. Wejdu li naqra xi trid iktar, frott il-baħar frisk, għażilt li ma frott il-baħar irrid jien u fl-aħħar mill-aħħar lest imsajjar biex tieħdu u tgawdih id-dar. Probabbli qed tgħidu daħ jkoll dal-porzjona ġin kollu waħdu, ovvjament li le. L-isbaħ ħaġa huwa li ikel bnien bħal da taqsmu man-nies eżistijak. Il-mawra tagħna ma spiċċaċċ hawnhekk, ħansuq ftit minuti u ħammur f'kastell mill-isbaħ, kastell tas-seklu 19 b'arkitettura mill-iktar elaborati ġonna mill-isbaħ u storja rikka. Minn Skoljitti se naqbad it-triq fid-direzzjoni ta' Ragusa. Ser insuq 15-il minuta u nasal il-Kastell ta' Donna Fugata. Ħammurru għal waqfa żgħira ta' riklami. Iqpaw hemmhekk għax dan il-kastell mhux kastell li tara ta' kuljum. Għandi appell għat-telespettaturi żgħar li jħobbu jsegwu Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colours of Benetton nixtiequ naraw ir-ritratti tagħkom il-baħar, issa li fetaħ l-istaġun. Dawk ir-ritratti bagħtuhom li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal United Colours of Benetton il-ġranet tagħkom. Il-baħar jistgħu jkunu kemm xejn iktar speċjali jekk tkunu rebbieħa. Wasalt il-Kastell ta' Donna Fugata, wieħed mill-isbaħ kastelli li hawn fi Sqallija jekk mhux fl-Italja. Kastell b'100 kamra mifrux fuq 3 sulari. Esperjenza mill-isbaħ li kellna li aħna u deħlin intqajna ma' familja baqar mill-iktar ħelwin. Id-data eżatta ta' meta beda jinbena dan il-kastell mhux magħrufa minħabba li hemm ħafna leġendi dwaru. L-eqdem dokumentazzjoni ta' dan il-kastell toħodna lura għas-sena 1648. Is-sena li l-familja nobli Arezzo La Rocca xtratu. Huwa grazzi għal familja Arezzo La Rocca li dan il-kastell ġie trasformat f'kastell neogotiku imponenti. Matul is-seklu 19, ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni tlestew minn Corrado Arezzo, politiku importanti Siċiljan. Waħda mill-leġendi relatati ma' dan il-kastell ta' Donna Fugata huwa li mara sabiħa nobli fil-passat bdiet taħrab minn żwieġ mhux mixtieq. Sabet kien f'dan il-kastell fil-kuruturi labirintiċi ta' dan il-kastell. Jingħad li r-ruħ ta' din il-mara sabiħa nobli li ġiet tistaħba hawnhekk għadu idur f'dan il-kastell sal-lum il-ġurnata, jipproteġi l-kastell u l-viżitaturi. Il-ġonna huma karatteristiċi impressjonanti ta' dan il-kastell. Dawn il-ġonna ituna ħil tajjeb ħafna tal-ħajja aristokratika tal-passat u kif ir-residenti u l-mistiedna kienu jiddevertu. Hawnhekk saħansitra ssib labirint. Mibni fl-aħħar tas-seklu 19, dan il-labirint jissimbolizza l-kumplessitajiet tal-ħajja u d-destin. Id-disin tal-labirint jirriflettu influenzi klassiċi li jfakru il-mitoloġija u s-simbolizmu tal-qedem. Jingħad li l-mistiedna tal-kastell fil-passat tul dan il-labirint kienu jsibu ħarba serena għal kontemplazzjoni u riflessjoni. Kienu jitilfu lilhom infushom fit-tidwiriet ta' dan il-labirint. Il-labirint u l-kastell ta' Donna Fugata huma xhieda tal-erf tal-bniedem u l-kapaċitajiet arkitettoniċi tiegħu, kif ukoll l-attrazzjoni dejjiema għall-lussu u l-ġmiel.
Punta Secca taħlita sabiħa ta' seħer kostali, ġmil naturali u wirt kulturali. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Bella Falzon Home. If it's bacon, it's Fior di Vita. The Continental cars open week from June 21st till the 28th. Orienta. Għalik li qed issegwi Knockabout Sicilia għandi appell meta f'kumpanija mal-ħbieb jew anke jekk qed tirrilassa waħdek, Pletter Salumi jinżel qasel. Flimkien ma' Fior di Vita nixtiequ nisimgħu minn għandek min fost sħabek ma tiddejjaq xejn taqsam magħhom Pletter Salumi Fior di Vita. Biex tipparteċipa sempliċi ħafna. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Salumi Fior di Vita u ikkumenta għandna b'isem u kunjom il-min tixtieq tinnomina biex ikun rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni. Aħdem bil-għaqal, kunċert lil min tinnomina, il-Pletter ta' Salumi Fior di Vita jaqsmu miegħek u mhux jispiċċa jklu waħdu. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Bella Falzon Home. The Continental cars open week from June 21st till the 28th. Orienta. Waqt Knockabout Sicilia ħankomplu niċċelebraw l-atmosfera sajfija, ħankomplu nesploraw il-villaġġ tas-sajjieda Skoljitti, villaġġ ideali għal veleġġatura u għal dik il-vakanza sajfija. Wasalt il-kastell ta' Donna Fugata, wieħed mill-isbaħ kastelli li hawn fi Sqallija jekk mhux fil-Italja. Kastell b'100 kamra mifrux fuq 3 sulari. Esperjenza mill-isbaħ li kellna li aħna u deħlin intqajna ma' familja baqar mill-iktar ħelwin. Ma stajtx naqla għajnejja minn fuq dan il-kastell. Xi ġmiel. Jekk tkunu qegħdin f'dawn l-akwati, Ragusa jew Skoljitti, kunu ċerti li tippjanaw waqfa hawnhekk Donna Fugata u żuru dan il-kastell. Tesperjenzaw il-ġonna u l-labirint li tistgħu issibu hawnhekk f'dan il-kastell. Ħanaqbad it-triq tiegħi lura lejn Pozzallo, però għandi xi ftit waqfiet pjanati. Min Donna Fugata ser naqbad it-triq fid-direzzjoni ta' Pozzallo. Ser insuq l-isfel. Ngħaddi minn Santa Croce Camarina u f'inqas minn 20 minuta nasal Punta Secca. Punta Secca taħlita sabiħa ta' seħer kostali, ġmil naturali u wirt kulturali. Destinazzjoni ideali għal daw kollha li jridu jgħixu esperjenza awtentika Siċiljana. Storikament, Punta Secca serva bħala raħal tas-sajjieda, b'evidenza strutturali li jmorru lura l-żminijiet antiki. Il-faro ikoniku ta' Punta Secca, mibni fis-seklu 17, jibqa' simbolu tal-wirt marittimu tar-raħal. Matul is-snina, Punta Secca evolva minn komunità żgħira tas-sajjieda għal destinazzjoni turistika popolari. U ovvja li ħafna jażlu li jqattaw il-vakanzi tagħhom hawnhekk, għax f'Punta Secca issib bajjiet mill-isbaħ, arkitettura mill-iktar karatteristika u ma jonqosx il-kelbnin. Punta Secca kiber fil-popolarità wara li ftit ta' snin ilu kien il-post fejn inġibdet is-serje televiżiva rinomata Taljana Il-Kummissarju Montalbano.
Daw kollha dilettanti tad-diving Punta Secca huwa ta' interess partikolari għalihom għax fil-fatt barra mill-kosta ta' Punta Secca wieħed isib sit arkeoloġiku taħt l-ilma magħruf bħala Relitti di Punta Secca. Dan is-sit arkeoloġiku fih issib bosta fdalijiet marittimi li joħduna lura f'diversi perjodi differenti lura fl-istorja ta' Sqallija. Tieqa interessanti fuq l-istorja marittima ta' Sqallija. Bla dubju, Punta Secca huwa wieħed minn dawk il-villaġġi li jtik pjaċir anki jekk sempliċiment toqgħod tippassiġġa jew bil-qiegħda tħares fuq xi banka. Nistqar magħkom li din mhux l-ewwel u l-aħħar darba tiegħi hawnhekk f'Punta Secca. Ser inkompli triq til-isfel lejn Pozzallo, ħansuq fuq il-kosta, naqbes Marina di Ragusa u Donna Lucata u fi 30 minuta se nasal Sampieri. Wasalt Sampieri 10 minuti l-bod biss minn Pozzallo, raħal żgħir imma mill-iktar pittoresk, raħal fuq il-kosta bi storja rikka li tmur lura għal żmien il-Feniċi u żmien il-Griega. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura niskopru Sampieri flimkien. Qiegħed Sampieri bejn Donna Lucata u Marina di Modica, 10 minuti bod biss minn Pozzallo. Sampieri għandu eru antiki li jmorru lura għal żmien il-Feniċi u Griegi. Matul il-perjodu medjevali, Sampieri kien post imsaħħaħ li serva bħala punt ta' diviża strateġika kontra l-invażuri. Dan il-villaġġ huwa karatterizzat mit-tranquillità. It-trejqiet u l-bini li nsibu f'Sampieri ituk l-impressjoni li qed tippassiġġa f'xi kartolina. Sampieri magħruf għal bajjiet mill-isbaħ, ramel mill-iktar fin, ilma ċar daqs il-kristall. Però fuq kollox post ideali għal dawk li jridu jqattaw ftit ħin jew ftit ġranet viċin in-natura, fi tranquillità assoluta jippassiġġaw viċin il-baħar, imorru ġo xi restorant jiklu ikla tajba, jieħdu s-siesta wara nofsinhar u mbagħad eventwalment tgawdi xarba friska għal inżul ix-xemx. Il-promenad quddiem il-bajja toffri atmosfera mill-isbaħ, kafeteriji, ristoranti u ħwienet mal-baħar. Sampieri joffri taħlita ta' seħer storiku, żbujija naturali u tradizzjonijiet kulturali. Il-mawra tiegħi fi Sqallija tal-lum tispiċċa hawnhekk ftit minuti sewqan u mill-ewwel naqbdu l-vjaġġ tagħna lura lejn Malta. Qabel ma nħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Flexis Fortify. Irridu narawkom tiċċaqalqu, rridu naraw ir-ritratti tagħkom qegħdin tagħmlu l-attività fiżika. Ibatuli dak ir-ritratt tagħkom waqt li qed tagħmlu mixxija jew tilagħbu xi logħba futbol ma' tfal, ibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook. U mbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli, grazzi għal Flexis Fortify, jista' joħroġkom rebbieħa biex tuħidu ħsieb il-kura tal-ġogi tagħkom. Jiena nsellmilkom u niltaqgħu għal Knockabout Sicilja li jmiss. Saħħa! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Bella Falzon Home. Koliosh Authentic Greek Yogurt. The Continental cars open week from June 21st till the 28th. Orienta.